F'kummenti lill-midja ftit tal-ħin wara li tħabbar li l-Unjoni Ewropea mistennija taqbel li Brexit iseħħ fit-22 ta' Mejju li ġej, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Unjoni Ewropea tkun preparata għal kull eventwalità anke jekk l-eventwalità ċara hija li r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea mingħajr ftehim. Qal li min-naħa tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea qed jiddiskutu l-pożizzjoni ta' kull pajjiż individwali f'każ ta' nuqqas ta' ftehim min-naħa tal-Parlament Ingliż. Ġimgħat-ilu il-Gvern Malti kien nida pjan ta' azzjoni biex jipproteġi lil Maltin li jgħixu fir-Renju Unit u ċittadini Ingliżi li jgħixu Malta. Waqt li kienu għaddejjin id-diskussjonijiet bejn il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fi Brussell, il-Prim Ministru Malti qal li jinsab iddiżappuntat bis-sitwazzjoni iżda kienet realtà ċara. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien diġà ddikjara li l-Gvern Malti jaqbel mal-estensjoni ta' Brexit diment li dan isir bi ftehim. Fost l-impenji tiegħu il-Prim Ministru Muscat kellu laqgħa mal-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk qabel ma bdew id-diskussjonijiet. Il-President Tusk kien qal sigħat biss qabel is-summit ta' din is-sena li estensjoni qasira ta' Brexit kapaċi tkun possibbli bil-kundizzjoni li dan isir b'vot pożittiv minn Westminster. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.